ħbieb, min jgħid li l-poplu Malti hu kuntent ikun qed jgħid l-ikbar gidba li qatt tista' teżisti f'wiċċ id-dinja. U llum ħantikom il-provi għax jiena provi nġibu fatti mhux paroli. Tajjeb? Hawn ħafna nies li minn għalihom ikunu kuntenti. Imma tafu li ikunu kuntenti ħbieb għax ikunu jistgħu jagħmlu li jridu, jixxalaw, jgawdu, jonfqu l-flus, jisifru, bekk ikunu kuntenti. Imma jekk issemmilhom il-kelma dixxilpina u sagrifiċċju u ġġalhom jagħmluha, garanzija il-kuntentizza li jkollhom tispiċċa fix-xejn. Naf x'qed ngħid. Il-Malti għaliex huma kuntenti, mela hawn min kuntent għax ipejjeb, hawn min kuntent għax jieħu droga, hawn min kuntent għax jilagħbhom, hawn min kuntent għax jixrob, hawn min kuntent għax jagħmel li jrid u jiġi barra ħadd ma jżommu, u hawn min moħħu fil-flus. Tajjeb, jekk neħħilhom dawn l-affarijiet il-Maltin u tgħidilhom f'dixxilpina u sagrifiċċju, garanzija li jiġġennu. Qed ngħidilkom jien, bekk il-Malti jkun kuntent għax fil-fond ta' qalbu mhux vera kuntent il-poplu Malti. Il-poplu Malti kuntent għax igawdi u xxala u jagħmel dak li jfettillu. Imma jekk toħollu dixxilpina u s-sagrifiċċju, il-poplu Malti jiġġennen. Għax il-ferħ tagħhom ġej minn barra, mhux minn ġewwa. Ħa ngħidilkom di ħbieb, u bis-serjetà ħa ngħidha u f'mowni sew, jien ma niċċajtax, taflu ma niċċajtax fejn niċċajta, imma fejn serjetà. Kieku il-poplu Malti għaddej mis-sagrifiċċju li għaddejjin u mid-tbatija u mid-dixxilpina li għaddejjin, issa taf mhux ħażin ta' mhux qed ngħidilkom għax mal-mara m'iniex kuntent, kellna xi ngħidu ta' imma mal-mara kuntent, jiġifieri toqgħodux tinkwetaw fuq hekk. Imma ħa ngħidilkom biek. Kieku intom għaddejjin milli għaddejjin, tajjeb, kieku tagħmlu jew suwiċidju jew Monte Carmel tispiċċaw. Qed ngħidilkom jien. Tgħidu l-ment speċjali, min hi speċjali le, imma jien bniedem li jommi u missieri u anke nanna tiġi ommi rabbewni f'dixxilpina u sagrifiċċju. Allura jien dawk imdorri fihom, allura ma nħosshomx meta ikolli nagħmilhom is-dixxilpina u s-sagrifiċċju. Għadkom ma tafux minn xi għaddejjin, alla ħares ngħidilkom l-istorja tiegħi dwar l-ikel, x'niekol, il-ħruġ, qas nista' naħruġ nikol barra jien, ejdu li intom kif tiġġennu kieku, ma kwi se toħorġu tieklu barra, ittikom raskom, jien ma tinix rasi, għaliex? Għax imdorri fid-dixxilpina u s-sagrifiċċju. U għavorja qed imbagħti imħabba il-mart, tajjeb, xorta minn ġewwa ninsab kuntent u ferħan. Għax jiena l-ferħ minn ġewwa nħossu, mhux biex nifraħ irrid immur nixrob, nilagħbhom, nieħu drogi, jimpejjeb u nixxalhom fuq il-flus bla doġġ u nipprova nkun aħjar minn ħadd ieħor. Tarom fuq il-Facebook, jien m'għandniex nużah, imma tal-mara naraħ ġieli kun qed taraħ. Dik tgħidilha jiena mort l-Italja taqbeż toħra jiena krus mort dort mad-dinja, imbagħad biex xi ħadd ieħor jipprova biex jimpikaw bejniethom biex bħal speċjara jiena mhux aħjar minnek jew hekk gawdejt inti anke jien gawdejt ara lejra li hawn. Jien ma nera l-ħadd. Jien kuntent kif jien ħbieb, kuntent kif jien iva. Avorja għandi ċertu problemi
ta' saħħa li ma nistax ngħix kuntent f'ħajti bħalma tgħixu intom, avorja il-ferħ tagħkom huwa ferħ ta' dak il-ħin għax fil-fond ta' qalbkom tinsabu imdejqin xorta, imma jien mhux imdejjaq għax jien aċċettajt il-problema u kapaċi nkun dixxiplinat u nagħmel sagrifiċċju. Imma l-poplu Malti mhux kapaċi nieħdu mill-Covid. Meta kellkom il-malu kontu sa tiġġennu xabba nies morta bid-depression kintu. Xabba nies morta bid-depression spiċċajtu. Issa x'fetħilkom qed tiġi tieħdu r-ruħ. Jiġifieri intom ferħanin għax tgawdu tixxalaw. Sabiħ li tixxalaw tgawdi mela le, imma kemm hu sabiħ isbaħ li tkun iddixxiplinat u tagħmel sagrifiċċju fil-ħajja. Ħallem meta tiġi bżonn dik il-ħaġa tkun kapaċi tilqa' kontra l-problemi tal-ħajja u mhux tħalli l-problemi jkissruk. Qed ngħidilkom qabel ma nagħlaq li kieku intom għandkom il-problemi li għandi jien, tajjeb, mhux titkellmu hawn u tgħidu kemm sabiħ għad-dixxipina u s-sagrifiċċju u xorta kuntenti. Jew suwiċidju għamiltu u żomma ġo moħħkom jew nkella għamiltu spiċċajtu Monte Carmeli. Garanzija ngħidilkom, all right? Intom tifirħu għax tagħmlu li tridu għax għandkom libertinaġġ, mhux libertà, libertinaġġ. All right? Żomma ġo moħħkom dik, ara taħsbu li intom il-Maltin kuntenti minn ġewwa, mhux vera. Mhux vera kuntenti il-Maltin minn ġewwa. Il-Maltin minn ġewwa mdejqin u mbagħad għalhekk ikunu jridu jgawdu u jixxalaw u joħorġu u jieħdu d-droga u jpejpu u jixorbu u jilagħbuhom biex ineħħu d-dwejja li jkollhom minn ġewwa. Dak, ara jien, la nieħu drogi, la mpejjeb, la nixrob, la nilagħbhom. All right? U għaforja ma nistax ingawdi xorta kuntent minn ġewwa għax mgħallem meta kont għadni tifel bid-dixxipina u s-sagrifiċċju. Nispera li l-video li kelli għalikom ġewkom qrib u dan il-kliem li qedtilkom ma jaqax fuq widnejn torox, tafu li qed ngħid il-verità, tafu fil-fond ta' qalbkom tgħidu ġosma għandu raġun. Imma forsi biex tilagħbu tal-cool u naqreb tal-modern tipprovu tirridikolawni. Imma ħanejdilkom. Inut li tippruvaw iċċartu ħalkom hekk. All right? Meta minn ġewwa kunu mdejqin. U tridu tifirħu tgawdu tixraw biex neħħu d-dwejja. Ara jien m'għandix dwejja, avorja qed imbagħdi, ma dwejja m'għandix. Għax kuntent. Jien mhux ix-xara li għamilni ferħan, mhux il-ħruġ u l-imbarazz li hawn. Nagħmel affarijiet li nieħu pjaċir nagħmilhom u kuntent bihom. Grazzi ħbieb tal-li smajtuni.